Qiegħ il-baħar. Nixtieq ngħix ġo qiegħ il-baħar ħankun nista' nagħti ħarsa lejn it-tiġrijiet taż-żwiemel sew bħal dawk li jagħmlu l-marsa. U hemmhekk ġo qiegħ il-baħar nara jiddu bil-mijiet stilel ta' kull lewn u għamla bħalma nara fis-smewiet. Immur ftit ħdejn il-qarnita ġo xi ħofra jew ġar li bil-linka sewda tagħha taf kif timla mit-klamar. U niltaqqa mal-arajjes li mid-dera għamlu patt li arajjes jibqgħu dejjem mingħajr ma jiżżewġu qatt. U jekk ngħaddi nsuq karozza hemm fil-qiegħ bil-fors xi darba nilmaħ kitba ma' tabella suq bil-mod għax l-arti mxarba. Hemm il-pixxi spad bix-xabla kemm jitkessaħ trid taraħ sakemm tasal il-ħaddiela ridlonk b'demba tixċukkjah. Jgħaddi l-kelb jdur u jżebbeġ xi waħda din kemm hu tal-waħx. Il-ħut kollu jibża minnu alla volja ma jimbaħx. La ninsewa, raġa bdieli, aħjar nibqa' hawn paxxut, hekk għax-xemx, ir-rieħ u l-arja u hemm inħalluha l-ħut.